Il-gvernijieta il-verżjoni finali tal-politika nazzjonali għall-użu enerġija rinnovabbli offshore li saret mill-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma permezz tal-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli waqt it-tielet Konferenza Nazzjonali tal-Enerġija ġie spjegat li din il-policy tispjega il-pjan ta' pajjiżna biex jisfrutta l-enerġija rinnovabbli offshore permezz ta' 6 żoni strateġiċi b'żona minnhom identifikata bħala preferuta għall-enerġija mir-riħ offshore bl-użu ta' strutturi u turbini fuq wiċċ il-baħar. Il-Ministru Dalli spjegat li dan il-proġett hu kruċjali u saħqet li għandu lan li sal-2030 jiżdied is-sem ta' pajjiżna fl-użu enerġija rinnovabbli għal 25% waqt li nkunu newtrali għall-klima sal-2050. Il-fatt li għandna l-offshore renewable policy li hija finalizzata ifisser li nistgħu nibqgħu għaddejjin bil-passi li jmiss ħalli nkunu qegħdin naraw ukoll l-interess li jeżisti għal proġetti tal-rinnovabbli offshore primarjament bl-użu tat-teknoloġija tar-riħ. Ispjegat li dan id-dokument wieħed nazzjonali waqt li fiha din il-policy tinkludi wkoll il-kummenti li għaddew l-imsieħba soċjali. Dawn il-proġetti la darba jimmaterjalizzaw ikunu proġetti li jkunu ta' benefiċċju għal pajjiż kollu kemm hu u li verament ipoġġi lil pajjiżna fuq qudiemnet fit-tranzizzjoni enerġetika.